Fost ir-riformi li qed jaħdem fuqhom u jiddiskuti il-Gvern hemm dik li l-vittmi f'każijiet li jinvolvu inkjesti maġisterjali ikollhom drittijiet biex ikunu parteċipi fihom. Dan tħabbar mill-Prim Ministru Robert Abela waqt intervista li kellu mal-ġurnalista l-Malta Today Kalla Zoppardi fil-Gudja. Dik ir-riforma niżguraw illi bħalma ġara f'każ bħal dan, il-familja ikollha ċertu drittijiet li tipparteċipa fl-inkjesta li tkun taf almenu x'qiegħed jiġri bħala timeline. Id-dettall għad wieħed irid jiddiskutih. Mal-prinċipju qiegħed hemmhekk biex niżguraw li l-vittmi wkoll ikollhom dritt parteċipattiv ġewwa inkjesta. Il-Prim Ministru qal li fil-qrati għaddejja ħidma biex naraw li jkun hemm numru ta' maġistrati li jkunu speċifikament biss biex imexxu l-inkjesti. Dr. Abela reġa' appella mill-ġdid biex l-inkjesta maġisterjali fil-każ Sofija tingħalaq kemm jista' jkun malaj u dan fl-isfond ta' estensjoni oħra ta' 30 jum li ntalbet mill-maġistrat inkwirenti Marzjan Farrugia. Xadna fiċ-ċans. Illi dak li dejjem hemment li huwa sew, illi l-ewwel tingħalaq l-inkjesta maġisterjali, u mbagħad jekk jitħallew pockets oħra li mhux investigati, tkompli tinvestiga l-inkjesta jew investigazzjoni. Għadna fiċ-ċans li dak iseħħ għaliex. Għaliex il-maġistrat issa jekk qed jingħati li mhux se tieħu 30 jum kollha li talbet estensjoni, jalla ma toħodhomx, jalla tagħlaq illum qabel għada. Jalla jekk hemm bżonn bil-lejl tibqa' għaddejja bix-xogħol, għada tibqa' għaddejja bix-xogħol, pietada tibqa' għaddejja bix-xogħol. U tagħlaq. Dan meta il-ġimgħa d-dieħla mistennija tibda l-inkjesta l-oħra imwaffqa taħt lat tal-inkjesti kif imħabbar minn Dr. Abela nhar it-tnejn li għadda. Hawnhekk il-Prim Ministru qal li l-Gvern f'dan il-każ irid ħaġa waħda li ssir ġustizzja sħiħa. Jekk jinstab li kien hemm irregolaritajiet, kull min kien responsabbli għal xi irregolarità, kull min minn l-isfel irid iħallas il-prezz. Hawnhekk Dr. Abela innota l-inkonsistenza tal-Partit Nazzjonalista. Il-Partit Nazzjonalista qiegħed fuq in-naħa tal-poplu jew fuq in-naħa ta' min qiegħed li jien nagħmel appell għall-effiċjenza tal-qrati tagħna. U l-Partit Nazzjonalista jirribatti billi jmur jirrapporta għall-Ministru tal-Ġustizzja u lili għax qed nappellaw għall-effiċjenza. Fejn verament qiegħed il-Partit Nazzjonalista? F'din l-intervista, il-Prim Ministru tenna l-impenn tal-Gvern fir-riformi fis-settur ġurnalistiku li tisiru bħala parti mir rakkomandazzjonijiet li ħarġu bil-inkjesta pubblika fil-qtil ta' Defni Karwana Galizja. Il-Prim Ministru qal il-ħidma tal-Gvern waslet biex twaffqet il-kriminalità organizzata f'pajjiżna fejn b'deċiżjoni waħda tal-Kabinett tresqu daw kollha responsabbli minn dan il-każ. Dr. Abela semma wkoll li riformi tal-Gvern waslu biex pajjiżna joħroġ fl-iqsar żmien mill-lista l-griża tal-Financial Action Task Force, l-FATF. Tant li llum, mhux se noqgħod insemmi pajjiżi, ma llum pajjiżna qed jagħti assistenza teknika tiegħu bid-nies tekniċi tagħna lil pajjiżi oħra li llum jinsabu fil-lista l-griża u li qed iħarsu lejn ir-riformi li għamilna aħna biex huma wkoll ikunu jistgħu joħorġu minn din il-lista f'qasir żmien.